Ġiet stabbilita il-Malta Japan Chamber of Commerce li se tkun qed issaħħaħ ir-relazzjoni ta' pajjiżna mal-Ġappun. Din il-Kamra tal-Kummerċ se tkun qed isservi bħala tieqa ta' opportunitajiet għal imprendituri li huma interessati li jiftħu negozju jew jespandu l-operat tagħhom f'dan il-pajjiż. L-għana ewlieni huwa li fil-futur qarib l-iskambju kummerċjali bejn Malta u l-Ġappun ikun pilastru ieħor li jkompli jsaħħaħ l-ekonomija Maltija. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal li n-negozji Maltin għandhom jieħdu vantaġġ minn din ir-relazzjoni bilaterali bejn Malta u l-Ġappun billi jsiru jafu aktar dwar is-suq Ġappuniż. Tenna wkoll li aktar kumpaniji Ġappuniżi qed jibdew joperaw minn Malta. Ovvjament il-bilanċ ta' kummerċ bejn Malta u l-Ġapan qiegħed jiżdied. Hemm diversi kumpaniji madwar 35 li huma Ġappuniżi li għandhom interess fil-pajjiż tagħna u mbagħad hemm ukoll l-aspett tal-export, jiġifieri l-fatt li nesportaw lejn il-Ġapan miljuni kbar ta' euro fosthom affarijiet li huma relatati ma' makkinarju, ma' tonn u anka ma' affarijiet li huma relatati ma' servizzi. Min-naħa tiegħu id-direttur ta' JETRO li hija aġenzija tal-Gvern Ġappuniż li tippromovi aktar investiment fil-Ġappun tenna li pajjiżna huwa wieħed ideali biex wieħed jinvesti fih. Become a big partner, Malta, big partner. So it's very important to understand each other, mutual understanding. So at the first step, so we expect Malta to think business with Japan. L-Ambaxxatur Malti għal-Ġappun Andres Piteri qal li din il-Kamra tal-Kummerċ hija riżultat ta' ħidma li saret tul l-aħħar snin biex relazzjoni bejn Malta u l-Ġappun tiffjorixxi. Relazzjoni ta' Malta mal-Ġappun hija importanti immens, kemm fuq livell politiku, ekonomiku u soċjali, kulturali. Fuq livell politiku kellna il-summit storiku li seħħ Mejju li għadda bejn il-Prim Ministru tagħna Muscat u il-Prim Ministru Abe tal-Ġappun li kienet l-ewwel darba fl-okkażjoni li saret. Kellna wkoll visits importanti bħal parliamentary delegation li ġiet ukoll il-xahar li għadda, soħrajn bħal 50 sena anniversarju għal diplomatic relations bejn Malta u Ġappun. Min-naħa tiegħu il-President tal-Malta Japan Chamber of Commerce Anthony Mikallef qal li l-Gvern Malti huwa il-pedina ta' din relazzjoni kummerċjali u li l-ħidma se tkompli biex din ma tkunx l-unika kollaborazzjoni mal-Ġappun.